F'inħawu magħrufa bħala tat-Tarġa fil-limiti tal-Mosta wieħed isib il-katakombi ta' Bistra li huma kkunsidrati bħala wieħed mill-aktar siti ta' dfin taħt l-art paleokristjani importanti barra miż-żona tar-Rabat. Is-sit ġie arkeoloġikament investigat għall-ewwel darba mill-Kaptan Charles Zammit lura fl-1933 bħala parti mill-proċess ta' dokumentazzjoni ta' 4 settijiet ta' ċimiterji li kienu maħsuba biex jiġu meqruda minn triq ġdida li twassal għal Bur Marrat. Is-sit jikkonsisti f'57 qabar miġbura f'16 kamra imħafra fil-blat matul xifer tal-franka twil 90 metru. Oriġinarjament dawn l-oqbra kienu jiffurmaw parti minn kumpless ikbar li kien jinkludi passaġġ u grupp ieħor ta' oqbra fuq ix-xaqliba tat-Tramuntana u li ġew meqruda ma' żmien. Dawn il-kmamar u maħsub li ġew distrutti meta kien qed isir xogħol kbir ta' qtuħ ta' ġebel f'din iż-żona fl-1833 waqt li kienet qed tinbena r-rotunda tal-Mosta. Jidher li wara li dan il-post ma baqax jintuża għatfin, aktar tard beda jiġi utilizzat b'modi differenti, anke bħala xelter fi żmien it-tieni Gwerra Dinjija u mhux inqas bħala post għaż-żamma tal-annimali fit-tieni parti tas-seklu 20 minn persuna bl-isem ta' Endri. Tkellimna ma' Janika Buħaġar, koordinatur ta' Phoenician Roman Medieval Sites ta' Heritage Malta, fejn spjegatilna x'tip ta' artifatti instabu f'dan is-sit. Ftit li xejn għandna artifatti speċjalment għadam. L-unika għadam li għandna kien instab minn Dr. Joseph Vincenti li kien tal il-Heritage Malta bħala donazzjoni il-kranjum, imma parti minn hekk ftit li xejn għandna. Fl-isfond ta' dan kollu, Heritage Malta ħasbet biex torganizza Open Day għal pubbliku in ġenerali f'attività bl-isem ta' Niftakar ta' Bistra li se ssir nhar il-Ħadd 15 ta' Settembru. Qed nappellaw il-pubbliku, speċjalment il-Mostin, li għandhom forsi xi rakkonti, memorji, ritratti li huma assoċjati ma' dan is-sit biex jaqsmu magħna dawn ir-rikordji ħalli niftakru ta' Bistra u kif ukoll nesebixxu ta' Bistra. Dan se jkun il-memorja kollettiva ta' dan is-sit. Il-pubbliku se jkun il-parteċipant ewlieni f'din l-Open Day fil-15 ta' Settembru. Din se tkun ħarġa edukattiva għall-familja kollha fejn se tinkludi wkoll l-esperjenzi tan-nies dwar dan is-sit storiku u x'memorji għandhom assoċjati mal-katakombi ta' Bistra bħal ritratti u artifatti. Min iżur dan is-sit minn barra li jara l-katakombi ikollu l-opportunità unika li jara razzett sabiħ tradizzjonali Malti li jinsab fuq parti mill-oqbra kif ukoll jara barriera tal-ġebla tipika Maltija.